Il-15 ta' Wissu meqjus bħala l-qofol tal-staġun tal-festi fil-Gżejjer Maltin. F'dan il-jum ta' festa pubblika tiġi ċelebrata l-festa ta' Santa Marija Assunta, Santa Marija Mtella s-Sema. Dan hu jum importanti għall-istorja f'Malta minħabba li dan il-jum 82 sena ilu biddel il-ħajja tal-poplu Malti meta fl-1942 wara xhur ta' ħerba u faqar minħabba l-gwerra daħal il-bastiment SS Ohio tal-konvoj Operation Pedestal. Pallum in-nies tattendi biħġara ċelebrazzjonijiet fis-seba' lokalitajiet li għandhom lil Santa Marija bħala l-patruna tagħhom. TVM News żar il-lokalità tal-Mosta u segwa l-marċu l-briju li kien hemm tard filgħodu. Iltqajna ma' tifel ta' 11-il sena li għandu missieru Malti u ommu barranija u jgħixu New York. Antonio Formosa f'dawn il-ġimgħat ġie għall-btala mal-ġenituri tiegħu fart twelid missieru li kellu ħerqa kbira li jdoq fil-marċ ta' Santa Marija. And I actually play the trumpet. So I said, why don't I play today? My dad said, sure. And now I'm here playing. It's hot, but it's exciting. Waqt li konna l-marċ ta' Santa Marija fil-Mosta ltqajna ma' tfal u adulti oħra Mostin li ta' kull sena jistennew b'ħerqa din il-festa. Fisser ħafna sentendi xina Mosti u koll, però anke mill-lat spirituali, hija opportunità għalina l-koll biex nkabru l-ħajja spirituali tagħna, anke mill-lat soċjali, kulturali wkoll. Qiegħed fl-Scouts jiena u għalija l-festa tipo moment ta' Agostu ninżlu għal-marċ ċikxi fogu. Xin nisma' il-banda biex nara l-Madonna toħroġ u fil-proċessjoni u dawk. Kulħadd dik il-pika sana, importanti li tgħinek biex taħdem aħjar għas-soċjetà li tkun fiha. Aħna ġifieri minn dejjem konna hekk il-Mosta u il-fatt li hawn 3 gażini fil-fatt għandek wieħed għandhom il-Kolosward għandhom il-banda. Hemm il-gażin Santa Marija għandhom il-banda u n-nar u il-gażin 15 ta' Wissu għandhom in-nar biss, però għandna żewġ baner u żewġ kmamar tan-nar, però kulħadd jaħdem għal an wieħed. L-importanti l-għaqda u l-festa tal-patruna tagħna Santa Marija. Naraw il-Mustin jingħaqdu flimkien, jieħdu gost flimkien ma jweġġaħat, nintamaw li ma jweġġaħat, u ovvjament lan wieħed illi kif tispiċċa l-festa kulħadd ikun kuntent u nibdew niħpjanaw kollox ix-xogħol għas-sena d-dieħla. Iktar kmieni fil-Quddisa Pontifikali fil-Bażilika Minuri ta' Santa Marija fil-Mosta ikkun ċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-paniġirku li niseċ l-Arċisqof qal li Marija tfakkarna x'għamel il-mulej ma' kull wieħed waħda minna u li l-mulej juħossib lill-poplu. Sostna li Marija turina x'inhu l-pedament tat-tama tagħna, it-tama li ma tqarraqx bina. L-Arċisqof qal li Marija għexet il-konvenzjoni li Alla ma jqarraqx biha u li għandu l-aħħar kelma fuq l-istorja waqt li l-aħħar kelma mhijiex il-mewt imma l-ħajja, li l-mewt mhux ħajt imma bieb jew tieqa li minna jgħaddi d-dawl. Kompla jgħid li l-aqwa risposta l-ħażen hi t-tjubija, l-aqwa risposta l-inġustizzja hi l-ġustizzja u mhux li wieħed jipprova jpatti jew jirrispondi bl-istess mod.